jitlaq mix-xogħol, iħalli d-dar tiegħu f'Malta u flimkien ma' martu jagħti ħajtu għall-missjoni. Għall-ifqar fost il-fqar. Għallu li partjedija għana qegħdin inħossu li nitilqu x-xogħol tagħna u ninataw għal Alla l-imbirek, ngħixu biss bil-providenza. Isir missier darbtejn, iżda żewġ titfal tiegħu imutu trabi. Imma għaliex is-sofferenza, għaliex id-dbatija, għaliex jien, għaliex aħna. Trid il-gazz, trid kuraġġ kbir biex tgħaddi minn dawk il-momenti u mhux biss tibqa' għaddej, mhux biss tibqa' maqut, iżda li tkompli temmen, tkompli tafda u tkompli temmen li Alla huwa imħabba. Jirnexxielu jibni sptar fil-Ghana. Meta Mario bad beda jara b'mod aktar mill-viċin is-sofferenzi tan-nies ġewwa l-Ghana, hemmhekk twildet imbagħad il-viżjoni tal-isptar. Xi ħaġa tal-għaġeb, jiġifieri li filli qed nitkellmu fuq pjanta u filli tara ritratti u l-ftuħ tal-isptar. Joħloq l-ewwel skola ta' evangelizzazzjoni kattolika fid-dinja. Imbagħad kien qalli jisma' qalli aħna nitħajru mmexxu waħda Ruma flimkien. Ixerret miljuni ta' kopji ta' films dwar Ġesu madwar id-dinja kollha. Anka f'pajjiżi mhux inżara. Jitolbok. U innexxielu anki idaħlu iċ-Ċina. Minn persuna illi twilet f'Malta, popolazzjoni ta' 400,000 u jkollok viżjoni li tqassam il-Vanġelu fiċ-Ċina miljuni, tkun bniedem viżjonarju. Ikun mistieden biex jiekol fuq l-istess mejda mal-Papa Ġwanni Pawlu II. Mario kien ġed il-kamra, daqqa waħda ġie l-Papa Ġwanni Pawlu II u għallu ejja kull miegħek. Għalli pa, laqqas emmintu pa, sinik stidinni għallik il-Papa. Ekkun possibli, qed titħaqbija. Għalli li, berismu għalli. Mario Cappello. Hawnhekk Kumasi, Belġa u Ghana. Meta l-aeroplan jkollu touchdown fl-Afrika, jien ħossni I'm at home. Dan l-isptar bniħ Mario Cappello, blajnuna tal-poplu Malti u Awċi. Meta naf illi dana minn xejn bis-saħħa tal-Maltin u l-Awċin tela dan kollu hija ħaġa kbira. Is-servizzi li nataw minn dan l-isptar huma kollha kemm huma bl-aħlas. Għall-fqar. Mhux bħal l-isptarijiet l-oħra fil-Ghana. Il-kunċett ta' servizz ta' saħħa b'xejn ġewwa l-Ghana ma jeżistix. Din hija l-viżjoni, din hija trek illi Mario jixtieq jimxi fuq, illi iwassal il-mediċina għal dawk li ma jistgħux jaslu għaliha. Kollox beda meta Mario u missjonarju ieħor Irlandiż kienu mixjin fit-toroq tal-Ghana. Kien għaddej mit-triq ma' ħabib tiegħu wieħed mill-missjonarji tagħna u raw tifla żgħira illi kienet qiegħda mmuġġuha titawweġ mal-art b'xi judeħ ta' żaq u dawk ta' ħdejja li kienu qed iduru magħha kienu qegħdin jirrakkontawlu illi għandha xi judeħ ta' żaq kbira. Imma fl-istess ħin dawn ma kienux qegħdin jagħmlu xejn, ma kienux ħajħduha l-isptar. U meta qalhom Mario speċi ma tafux għaliex l-uġeħ ta' żaq ma tafux fejn tistgħu toħduha. U dawn propju kienu qishom irrassenjati li ma jistgħu jagħmlu xejn. Din l-istorja Mario jirrakkunta quddiem il-medja internazzjonali. I remember seeing in one of the remote villages a young girl who was probably not more than 10 years old, bent double with pain. Dak il-lejl, Mario ma jirnexxilux jorqod.
u jmur ikellem lill-ħabib tiegħu. Għallu, għada immorru għand l-isqof u nitolbuh biċ-ċart. U hekk għamlu. Fil-Ghana s-servizzi tas-saħħa tant għadhom lura li n-nies jippruvaw jikkuraw lilhom infushom. Persuna illi kellu kubtieħ id-daqs ta' ballun. Dan ġifieri kien qed jażaq fl-għalqa laqata bil-masqa u ma kellux il-flus biex imur treatment, biex inatfu ilu, allura beda jagħmilha ħafna tajn u beda jagħmilha ħafna wera u minn għalih ħatfiqlu bil-weraq u iktar għamilha infezzjon u spiċċatlu daqs forma ta' ballun. Li kieku dan ġin bil-qata oriġinali li kellu kienet qata żgħira illi seta namlulu 4 punti intuħ ftit antiseptik u kienet taddilu fi żmien ġimagħtejn 3. Għalli llum dan qiegħed jissogra li tlef saqajh. Fil-Ghana, Mario u sħabu l-missjonarji jiltaqgħu ma' nies li tilfu d-dawl ta' għajnejhom minħabba affarijiet żgħar ħafna. Imħabba li ma kellhomx qtar, ċerta qtar sempliċi, jew imħabba operazzjoni żgħira ta' 5 euros kollox. Mario Cappello jmur għand l-isqof ta' Kumasi. L-isqof ta' Kumasi kien ħafna committed, tant li jissapporti anka bloti tal-art li fuqha kellha tinbena din il-faċilità. Wara li l-isqof ta' Kumasi joffri art għall-isptar, Mario Cappello idur lejn il-poplu Malti u Awċi biex jiġbor il-flus għall-kostruzzjoni. Mario joħloq il-Ghana Mission Foundation. Mario kien jaf li il-poplu Malti huwa ġenerus ħafna u bekk iddeċida li l-ewwel fondazzjoni tkun hawn Malta. Is-sena 2000. Is-sena tal-ġublew fil-Knisja Kattolika. Il-Papa Giovanni Paolo II jiddikjara din is-sena bħala s-sena tal-karità. Il-Papa fis-sena 2000 mal-millenju approva numru ta' proġetti madwar id-dinja bħala l-proġetti il-ġodda li kellhom jagħmlu xi ftit ta' differenza fil-ħajja ta' nies madwar id-dinja. Saret din l-idea li l-Vatikan isu ħanajdu hekk mhux hekk eżatt imma ħanuża dal-kliem, ħareġ isu call for applications fejn qal nitlob mid-dinja Kattolika kollha li jissottomettuli idejat għal proġetti biex jiġu effettivament konsidrati mill-Vatikan u daw il-proġetti rridu jkunu ta' din natura fejn inti turi solidarjetà ma' proxmu batut, ma' proxmu żvantaġġjat. Il-Papa jażel li jgħin 100 proġett minn madwar id-dinja kollha. U wieħed minn dawn il-proġetti ikun il-proġett tal-isptar fil-Ghana. Il-proġett ta' Mario Cappello. Fost dawk li ntażlu kien hemm wieħed li sottometta daqsxejn ta' Mario Cappello minn daqsxejn ta' Malta. U Wonder of Wonders dejjem ngħid jien ġie magħżul dal-proġett u dak kien jinvolvi wkoll illi l-Vatikan immedjatament illi jsiru l-kuntatti u l-arranġamenti neċessarji joħroġ biex ngħidu hekk isu bħalma tibda business, startup ammont biex tibda itik $25,000 biex inti tibda din l-attività. Jiġifieri proġett anke li ma baqax biss il-proġett ta' Mario imma sar ukoll proġett ta' Knisja. Inħoss li hemm id-bissima tagħna fuq il-proġett. L-isptar tal-Ghana ma jkunx l-ewwel proġett li l-Papa Ġwan Pawlu II jirrikonoxxi fil-ħidma ta' Mario? Jannar 1979, Mario Cappello għad għandu biss 25 sena. Ħaseb li jagħmel din imbirka skola ta' evangelizzazzjoni, din x'kienet skola ta' evangelizzazzjoni. Iġifieri li nxandru l-bxara ta' Ġesu. Ma dawk in-nies kollha li nintaqgħu magħhom. Fuq dawn il-proġetti, Mario jaħdem anke mid-dar tommu, fraħal il-ġdid. Darba li l-ommu saħansitra joħdilha 17 ruħ għall-ikel. Qed li jiena ma rridx iġib li 2 u naf li għandek 19. Qed li ġibhom kollha. U ġabhom li kollha. Beda ġibli il-qassisi, patrijiet, għalli kien jiftehmu huma jidħlu ġo kamra għalihom u jitkellmu b'dan. U darba minnhom ġab l-isqof insomma
Taf ma daħalx għandi il-papa biss. Għax isfijiet minn Wales daħlu, Sorijiet daħlu. Kulħadd insomma daħal. Il-ħolma ta' Mario seħ. L-iskola jsemmija International Catholic Program of Evangelization. L-ICPE ditaw Malta fil-1985. Kienet propju l-ewwel skola kattolika ta' evangelizzazzjoni fid-dinja. F'Malta din l-iskola tkun suċċess mill-ewwel. Bdew ġejjin mid-dinja kollha. Minn post il-bot mill-New Zealand u l-Awstralja u postijiet bħal Hong Kong u Singapore għal pajjiżi mill-Kanada, mill-Istati Uniti u mill-Amerika t'isfel. U anka kien hemm xi ftit Maltin. Sa meta tqies li dak iż-żmien il-mezzi ta' komunikazzjoni ma kinux bħal tal-lum, din kienet ħaġa kbira ħafna. L-iskola f'Malta tibqa' għaddejja u l-interess ikompli jiżdied. Mario jħoss il-bżonn li jieħu din l-iskola f'Ruma. Għalli aħna nitħajru mmexxu waħda Ruma flimkien. Mario Cappello imur Ruma, iżda darba kellna laqgħa l-Vatikan fuq l-iskel ta' evangelizzazzjoni, bdejna nsibu bieb wara liħor magħluq. Mario qatt ma jaqta' qalbu. Iżda f'dawk il-ġranet, Ruma tinħakem minn mal-temp u mill-borra. Kienet l-ewwel darba wara ma nafx kemm il-sena illi għamel is-snow ġewwa Ruma. it-trasport pubbliku waqaf, l-ilma waqaf għax ifriża fil-kanen, u niftakar ġifieri kiena u Mario Cappello nafġu fis-snow u niġru minn posta l-ieħor jew bil-mixi jew wassalna xi ħadd. In the midst ta' dan ġifieri l-ġen kollu, plus snow li kellna, Mario għalli għara di bżon 5 minuti, għalli għatlu xi triti, għalli għax nixtieq nixtri l-bsa lill-Alla. 1986. Mario flimkien mal-mara tiegħu Anna u ma' sħabu jerġgħu jitilgħu Ruma. L-iskola tal-evangelizzazzjoni u l-bxara ta' Kristu jibdew ixerduha fit-toroq u fil-pjazzett. Niftakar Pjazza di Spanja, mimlija nies immorru bil-gitarri, nibdew inkantaw hemmhekk, immorru ikun hemm xi grupp minna jagħmel xi żifna, jinġabru aktar nies madwarna, u meta jara l-pjazza kollha iffukata fuq dawn fuqna, fuq il-mużika u fuq is-sfin, joħroġ Mario u jibda jitkellem fuq Ġesu. Ma kienx tkun diffiċli għalih xejn quddiem udjenza ta' żgħażagħ, ta' nies kbar, ta' nies adulti mid-dinja kollha jitkellem fuq Ġesu f'nofs Pjazza di Spanja. F'Settembru ta' dik is-sena, Mario u Anna jirċievu telefonata mhux mistennija. Is-segretarju tal-Papa jistidilhom jiltaqgħu miegħu biex isir jaf aktar dwar dak li qed jagħmlu. Marru għal din il-laqa u samaħħom dan bir-reqqa ġifieri spjegawlu kollox x'inhu ma jagħmlu. U kif spiċċaw? Għallhom intom tistgħu il-lejla fis-7 tiġu Castel Gandolfo? U fis-7 ta' filgħaxija hemmhekk ġie dan is-segretarju tal-Papa daħħalhom ġewwa, tellaħħom fuq, għallhom stennew ftit hawnhekk. U għadu hemm jistennew. Wara xi 5 minuti ġie l-Papa. U għallhom jidħlu ġewwa u għamlu ċena flimkien Mario, Anna u l-Papa Giovanni Paolo II. U għamlu hemm xi siegħa u kwart jitkellmu fuq dak li kienu qed jagħmlu fuq evangelizzazzjoni. Aħna eċitati għaliex Mario u Anna mistidin għall-ikel mill-Papa, weħedhom miegħu għall-ikel u hu qisu sejjer jikalant ommu. It was not a business meeting. Kienet laqa privata, personali għall-aħħar, intima. Iċ-ċajta ta' dak li qed nistennew. Aħna sejrin ngħidu
Mhux il-Papa ħajkonvinċi lil Mario, imma Mario ħajkonvinċi lil Papa. Il-Papa jistaqsih u għalinna l-Papa fetaħ għajnejh u widnejh jisma' dak li konna qed ngħidulu u il-Papa jintela bl-entużjażmu għal dak li kienet jisma' minn fomna. Għallu din il-viżjoni ejjew namluha flimkien. Minn dakinhar il-laqat mal-Papa isiru aktar spissi. Sara lina nistgħu ngħidu mentor tagħna, nistgħu ngħidu li kien bħal missier spiritwali għalija għal Mario. Ftit xhur wara l-ewwel laqgħa mal-Papa Ġwan Pawlu II, isseħħ ħolma oħra ta' Mario. Anna nqabdet pregnant kienu ilhom jistennew imsieken sentejn. Min dejjem minn qabel ma żewġna dan kien pjan kbir ieħor. Xtaqna jkollna familja kbira. Ukoll inħobb ħafna tfal u kont ħerqana ħafna li jkolli tfal. Mario u Anna jibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħhom f'Malta. L-attività tagħhom ma wafqet qatt konna naħdmu flimkien, konna nagħmlu seminars flimkien. 8 ta' Diċembru 1987 jitwieled David Cappello, l-ewwel wild ta' Mario u Anna. Konna qegħdin nistennew ġifieri li joħorġu mill-isptar, kien kulħadd ferħan bit-twelid ta' dan David. Bnidem normali, David, twelid normali. Iżda lil David, Anna u Mario jibqgħu ma joħorġux mill-isptar. Iċkejken David jitwieled marda rari ħafna. Nara li Mario mmur fl-10 ta' billejn insibu hemmhekk. U David kien f'dak li jisseħ l-SCBU qabel, ġifieri l-ITU ta' Trabi. Konna morru St. Luke's ħalli noqogħdu nitolbu għal dan it-tifel. Però wara 5 ijiem David miet. Mario kien qiegħed l-SCBU, niftakar il-bixra ta' wiċċu. Fejn kien ovvjament speechless, ma setax jitkellem. Ma kienx jaf eżatt x'inhu jiġri. David Cappello, it-tifel ta' Mario u Anna, imut fit-13 ta' Diċembru 1987, 5 ijiem biss wara li twieled. 4 snin wara, Mario u Anna ikollhom tarbija oħra, Naomi. Iżda dwar dan nitkellmu dal-waqt. Dal-waqt imorru fit-toroq tal-ħalli ġdid fejn trabba Mario Cappello. U nsiru nafu li Mario Cappello għandu ħuħ Tewmi. Dal-waqt neġgħu morru għal-missjoni fil-Ghana. U naraw ukoll rikonoxximent ieħor il-Papa Ġwan Pawlu II tal il-Mario Cappello. Dal-waqt se nitilgħu Ruma niltaqgħu nitkellmu man-nies li jaħdmu viċin ta' Mario għall-proġetti tiegħu. Iżda qabel nifqu, nsiru nafu x'għamel Mario meta darba taqbulu l-4 tajers tal-karozza. Ftit wara li żewwiġna, konna noqogħdu ġo flet żgħir u ġo triq illi biex issib parking diffiċli ħafna. U niftakar li kien daħal ħafna tard wara xi meeting u ma sabx parking u parkja għalli kemm ipparkjajt il-bot. Imma l-għada fil-ħodu skopra illi meta startja l-karozza ma setax jistartja għaliex induna illi f'kull tajer kien hemm musmar illi xi ħadd kien poġġa f'kull tajer tal-karozza. Kien skopra li kien ipparkja quddiem garax li kien jintuża minn Mastru Daxxa u la kien hemm no parking sign qudiema xejn. Ftit wara li tela fuq id-dar, għalli jekk u hekk ġara ta' Anna, għallu l-laħwa. U the next thing he said kien x'taħseb? Namlulu cake? Għamlu cake? U dakinhar stess fil-għaxija ħadlu dan il-cake. Il-biografija ta' Mario Cappello tkompli dal-waqt. Xi tħoss jekk ikollok bżonn il-kura u ma ssibix
din hija l-esperjenza ta' ħafna nies fil-Ghana. Id-donazzjoni tiegħek tagħmel differenza. Fisem il-poplu tal-Ghana ngħidulek grazzi. Sometimes you can work through a headache, but then there are times when enough is enough and everything grinds to a halt. Panadol Extra contains a second active ingredient that amplifies the analgesic effects of paracetamol, making it even stronger. Hit pain hard with Panadol Extra. Xi tħoss jekk ikollok bżonn il-kura u ma ssibix. Din hija l-esperjenza ta' ħafna nies fil-Ghana. Id-donazzjoni tiegħek tagħmel differenza. Fisem il-poplu tal-Ghana ngħidulek grazzi. Once you develop dentine hypersensitivity, the potential for it to remain is always there. If you don't do anything about it, it is going to continue. Sensitivity is caused by exposure of the root surface of the tooth. There are dentine tubules, and the hot and cold travels down these tubules, attacks the nerve and causes that sharp pain. I recommend for patients to brush with Sensodyne toothpaste twice a day. It will give you that round-the-clock protection against the sensitivity. Sensodyne works inside the tooth and it's calming it at the source of the pain. Brushing twice a day with Sensodyne will give you that long-lasting protection. Inti raġel u għandek aktar minn 50 sena? Darbtejn jew 3 darbit kuljum matul il-lejl biex tgħaddi l-awrina? Dan is-sintomu jista' jindika li għandek problema fil-prostata. Kellem issa lit-tabib tiegħek għall-parir. Dan l-avviż qed jinġib lilkom minn GlaxoSmithKline. Dreams. Jekk trid takkwista t-t-shirt jew l-ewwel żewġ CDs bil-kanzunetti ta' Dreams, ċempel 21808077. Xi tħoss jekk ikollok bżonn il-kura u ma ssibix. Din hija l-esperjenza ta' ħafna nies fil-Ghana. Id-donazzjoni tiegħek tagħmel differenza. Fisem il-poplu tal-Ghana ngħidulek grazzi. Franco Ro, mit-2 sal-ġimgħa mis-6 sa' fuq Radio Malta. Dear Dom, il-film dwar il-ħajja politika tal-ex Prim Ministru Dom Mintoff. Tqum kontroversja. Il-film huwa reali? Il-film juri min verament kien Dom Mintoff? Il-producer tal-film Pierre Ellul u t-tifla tal-ex Prim Ministru Dom Mintoff, Jana Mintoff Bland, nhar il-ġimgħa f'Xarabank. François Hollande, il-President il-ġdid ta' Franza. Wieħed li jinnegozja mill-ġdid il-patt fiskali għall-istabilità tal-euro. Irrid li ż-żona euro tiffoka fuq tkabbir ekonomiku flok fuq l-austerità. Bidla fit-tmexxija li jista' jkollha implikazzjonijiet għal Franza u għall-Unjoni Ewropea. Ser jiġri. Dis-sett, is-sibt fid-29. ta' Ottubru 1991 fil-Ġermanja. Titwilet it-tieni tarbija ta' Mario u Anna. Isemmuha Naomi. L-unika mod illi konna se nindunaw jekk it-tfal tagħna u mhix kollha se jkunu morda bħal David kien illi ikodna tarbija oħra. Wieħed kien qisu daqsxejn kawtel x'seta' jiġri. It-tobba ta' Naomi jiskopru li Hi wkoll għandha din il-marda illi millum għal-għada setat tmut. Niftakar tabib jgħidilna illi issa aħna se nagħmlu minn kollox bħala tobba biex inżommuha ħajja kemm jista' jkun. U intom issa tridu tagħmlu minn kollox biex iżommuha ferħana. Mar, il-papa ċert li tbusu. Għanna rawa. Kien iqum niftakru l-Ġermanja flimkien iqum bil-lejl il-estila id-doza tal-mediċina li trid tieħu. Niftakru darba pereżempju qegħdin hemmhekk il-Ġermanja
jinżlilha l-livell tagħha fil-marda tagħha u jiġri biha sagħtejn bil-karozza fis-silġ lejn l-isptar. Dawn huma mumenti ta' tbatija kbira. Però l-Mario qatt ma smajtu bil-Malti ngħidu jisħed xortiel. Kuljum konna nqumu meta Naomi kienet ħajja u konna nsaqsu tajt illum se tmut. U mbagħad jasal fil-għaxija u ngħidu il-laħwa kellna rigal ta' ġurnata oħra magħha. Tibda llum qiegħda magħna hemm vera mod kienet grazzi minn Alla. Tifla li qiegħda tiżviluppa normalment. Tifla gustuża ħafna u hemm tixbaħ. L-isbaħ waħda tad-dinja skont missiera. Skont aħna l-isbaħ waħda tad-dinja. Hija tifla li hemm vera hija cute baby jekk li gost magħha u aħna qegħdin nisperaw b'affarijiet futur sabiħ futur tajjeb. Ma l-futur ħalluh b'din Alla, dak huwa l-futur. Kont ngħid imma kif jista' jkun? Kif jista' jkun dawk in-nisa bħali, dawk l-ommijiet bħali li qegħdin imutulhom uliedhom fl-Afrika għaliex pereżempju laqqas għandhom injection kontra l-virus komuni li għandhom fil-pajjiż tagħhom u wara Naomi mimlija kura, mimlija attenzjoni, kull l-iktar li għażajra tara il-nurses, il-ward, kulħadd jara x'hemm bżonn jagħmlu għal Naomi. Naomi tgħix 11-il xahar. Kienet għexet għal 11-il xahar ftit ġranet qabel ma għalqet l-ewwel sena Naomi ħallitna, imma tatna ħafna Naomi għax kienet mimlija ħajja, kienet ferriħija u minkejja li kienet marida, tifla marida, l-ispirtu tagħha kien ferħan ħafna. Kien għalli Nikol għalli trid terfa fil-tabut ta' binti. Dik kienet għalija wieħed mill-iktar momenti kommoventi ta' ħajti u wieħed mis-sodisfazzjon kbar li nibqa' nġorru għal ħajti kollha. Minkejja id-dulur kbir jiena verament skantajt kif Mario kien kapaċi jaffronta dan id-dulur u jaffrontaħ b'mod verament qawwi. I myself will live here for an extended time, for a time of restoration, which we both will need. But we will be back again. We are not deserting you, we're not deserting the mission, we're not deserting God. Ek wieħed jgħid kif minnu Mario Cappello, wieħed jara l-Mario Cappello fis-sofferenza tiegħu. U jekk wieħed jara lil Mario Cappello fis-sofferenza tiegħu hemmhekk tinduna li Mario Cappello huwa bniedem li verament reħa l-ħajja tiegħu f'idejn Alla. U din taqqa kbira u martu rinexxielhom jgħixuha b'kuraġġ, b'fidi u minflok tkissru, kibru fl-imħabba l xulxin u fid-dedikazzjoni tagħhom għax-xogħol tagħhom. Baqgħu jgħinu l-ħadd ieħor u għandna temmen li Alla ta' tfal oħra. In-nisrani li jemmen ma għandux insurance policy kontra it-tbatija u kontra l-mart. Maħniex eżentati, maħniex excluded mid-tbatija, insurance maħniex. Dawn huma Anna u Mario f'mument ta' ferħ. Fit-tieġ tagħhom. Anna, f'din ċurket bħala snijata mħafti u tal-fideltati għalejken. Kien tieġ b'differenza. Sar wara u wara ma kienx hemm xorb ta' alkoholiku. Però minkejja kollox kien hemm laqwa ħaġa, kien hemm verament atmosfera ta' ħbiberija u ċelebrazzjoni ta' koppja li għadha kemm iżżewġet u mdawra b'ħafna ħbieb. Ftit xhur wara li żżewġu,
Mario u Anna jitilqu mill-post tax-xogħol tagħhom. Mario kellu post ħafna tajjeb mal-gvern u żgur li kien miexi ħafna il-qudiem u li kieku Mario kompla fit-triq illi kellu illum Mario għandu karriera qawwija. Dvati darba Mario sqar miegħi għalina l-ħbib kollha li kont naħdem magħhom illum huma sinjuri kbar, illum għandhom il-yachts tagħhom, illum għandhom il-vilel tagħhom, għal-jiem dan kollu m'għandi xejn. Ma jekk jiena jkolli nħares lura fl-ebda mument ma jiddispjaċini jew ma ngħir illi jiena minn dan kollu m'għandi xejn. Il-familja ta' Mario ma taċċettaħħiex mill-ewwel. Braħadni għabi kbira, ħna meta sa jitlaq. Imma Mario kif tela mix-xogħol u kif tela qedtilhom dik affarit jew. Dik affarit ta' Mario. Imma beriktu bidejjat tnejn u ma girgirx iktar. Ektu inti taf ibni kif se għalli walla jipprovdi. Fil-prattika tinduna li għalkemm tkun tajt kollox, ġifieri tkun tlaqt il-professjoni, tkun tlaqt kollox, fil-prattika tkun irċevejt ħafna. 9 snin qabel, Mario kien diġà telaq kollox u ħalla Malta. Dak iż-żmien kien telaq biex jistudja għal tabib. Għalli paga, taħdux qata, sinara l-futur tiegħek, simmur l-Ingilterra. Imma Mario ma jsirx tabib. Hemmhekk Mario jibda jħossi x-xewqa li jibda ħajtu. Darba minnhom kien hemm grupp ta' żgħażagħ u stidnuh biex imur laqa ta' talb magħhom u Mario kien mar. Indunajt illi hemm xi ħaġa li hemm illi m'għandix. Illi għalkemm u din xi ħaġa huwa persuna illi fil-prattika meta inti taraf x'inhu huwa dan Ġesu. X'inhu dan il-persuna li rrevoluzzjona d-dinja. Mario Cappello twilet fit-3 ta' Settembru 1954. U ma twilitx waħdu. Ejjew xi ħaġa oħra. Teris twellet tewmin identiċi. Mario u Henry. Laqas kienet taf, veru ta' verismu ta' ma kienx taf li hemm il-ħor. Kont isneħam il-ħmara ta' wiżu, għax daw twildu kbar disa libri l-wieħed u jiena ma fihli xejn. Ommu kompondiet, tagħmel għax għandna l-estitwejjeż ta' wieħed insomma. Mario u Henry jibdew jikbru. U tatew mill-li huma Jitqu bit-teachers kienu tal-iskola. Jaħrab wieħed minnhom jgħid dak kien Mario ma jkunx Mario, jgħid li kien Henry ma jkunx Henry. Jipprovaw iħawdu lit-teachers lill-għalliema billi jaqilbu klassi. Niftakar xi ħadd minnhom kienet jieħu xi lezzjonijiet tal-karozza skont kif jgħid in-nannu u l-istess wieħed jaqleb post mal-ieħor. F'żożito Mario u Henry jingħaqdu mal-Paula Pageant Group. Kellhom xi 17-16 sena meta daħlu. Tassem il-Pageant Group ta' Raħal Ġdid qiegħed issemmi l-ewwel Pageant Group f'Malta li twaqqaf fis-snin 60. Kienet skola jew addirittura università li kien jagħti iż-żgħażagħ opportunità biex jiżviluppaw mhux biss it-talenti tagħhom, imma biex jiffurmaw moħħ organizzattiv. Nitalmu xiġifieri disfatta, titallem torganizza, mingħajr ma però ħadd qatt ma qalilna ejja ħanallimawkom dawn l-affarijiet. Mario Cappello u Henry kienu attivi ħafna fil-grupp. Kienu attivi ġifieri daħlu għaliha dan l-impenn tagħhom b'ċerta serjetà. Mal-Pageant Group Mario jibda jirreċta. U aktar il-qudiem saħansitra d-derieġa id-drammi u stess. L-ewwel sena ħasem bħala attur, imma it-tieni sena kien diġà involut fil-produzzjoni u fid-direzzjoni. U meta darba kienu qed ifittxu l-extras għad-dram tal-passjoni tal-Istitut Kattoliku, xi ħadd qallhom li l-grupp tal-Pageant ta' Raħal Ġdid jagħmlu xogħol tajjeb għax ma tmorrux issibu nies minn hemmhekk. Id-direttur Mario Mikallef jibda jażel lill-atturi biex ftit sigħat wara jitilgħu fuq il-park. Beda jarana, insomma, inti tajjeb għal-apostlu mu jgħidhom itu klipsa, u liħor inti tajjeb għal-soldat Rumanu jgħidhom itu klipsa. Fost l-atturi ikun hemm Mario Henry. Uġi Mario u għallu inti tajjeb għal-apostlu mu jgħidhom itu klipsa.
U ġew l-oħrajn u boġi Henry. U ta' speċi naħseb għal da muġġita, nilju apostlu inti. U għazel 12 l-apostlu minn Armanduna illi l-ewwel għazel il-Mario, jew l-Henry, u bat għazel il-Mario kol jew l-Henry. Meta daħlu biex jagħmlu ċena tradizzjonali ġifieri mal-mejda u bil-banketti. Kien hemm il-prop manager qiegħed dejja u qed jinkwieta qed narħieħu krasu għalli kif jista' jkun ħaduli banketta. U rami kif għamel biex ġab banketta u tefalhom mingħajr ma jindunaw in-nies fl-udjenza li daħħal banketta. Però li kien ġara ma kellux banketta niesa, kellu apostlu żejjed. U xi ħadd minn ġol kwinti bida jgħid qegħdin 13. Ftit kienu dawk li kienu jarfu lil Mario minn Henry. Ġieli lanqas ħuhom il-kbir Alfred ma kien jarafhom. Mhux bħal oħtom Anna. Narafhom ma kienet tgħidli, kont nilla veru għan tarafu. Kienet tgħidli għana konna nagħmluhom la f'post u nibdluhom la dak Mario u dak Henry. Is-sena 2008. Waqt li Mario jkun fil-missjoni tiegħu, oħtu Anna timrat serjament. Meta kont niltaqa' magħha, peress li jiena kont għaddejt minn Mart ukoll, flok kienet tgħidli x'għandha hi kienet tkun iffissata biex tara kif jiena jien u qatt ma qalt li kienet għaddejja minn dan kollu. Ġifieri dak huwa l-karattru li ġej biex ngħidlek mill-familja. Anna tmut fil-età ta' 49 sena. Kellhom persuna qalba tad-deb kienet tħobb tant. Eżemplari. Dakinhar tal-mew ta' oħtu, Mario kien hawn Malta. Meta binti kien qed tmut, dejjem hemm magħha kien ikun. Dejjem u ma laħaqx tafala kieku tilħaq tmut. Ħares minn għandi għalli ma pa, għax kien joqgħod għandi għalli pa ħammu nisma' qudiesa minn qudiesa naqpa sejja fejn. Kif wasalem għallu kwartajla li mietet. Bordi il-telefa għax sema dik il-qudisa, imma laħħaqa sewwa. Kien ilu għaw ġimgħa. Il-Vatikan. Is-sena 2002. Għal darbohra Mario jkun rikonoxxut mill-Papa Ġwan Pawlu II. L-organizzazzjoni tiegħu, l-ICPE, ingħatat dik li għedula Papal Recognition. U dil Papal Recognition tfisser li isu il-Papa tak passaport u għallek kull fejem l-Knisja Kattolika fid-dinja kollha inti meta tmurem u l-organizzazzjoni tiegħek meta tmurem rikonoxxuta. Minn dak iż-żmien l-organizzazzjoni ta' Mario tibda tissejjaħ Institute for World Evangelization, ICPE Mission. Dawn Father Tony u Father Francis. Żewġ sacerdoti missjonari Indjani. Father Tony u Father Francis bdew it-triq għas-saċerdozju fl-iskola ta' Mario, fl-Indja. It was a very clear way of God showing me and leading me to this particular community, and that's why I'm here with ICPE today. Dan il-President tal-Ghana, John Atta Mills, jirrikonoxxi lil Mario li l-isptar li bena huwa l-aqwa wieħed li hemm fil-Ghana. To have an best hostel completed and the beginning of offering of services to those who are in need. Anka l-ex-President Amerikan George W. Bush kiteb lil Mario Cappello biex jitieħ l-appoġġ tiegħu għal dan il-proġett tal-isptar. F'Malta, ix-xogħol ta' Mario jiġi rikonoxxut bl-għoti tal-midalja għal-qadi tar-Repubblika. Ftit nies kienu jafu illi hija illi Mario kien ħajjinata l-ġieħ ir-Repubblika. Ftit nies kienu jafu, u li kien qalli ġifieri b'mod konfidenzjali għallu dajtu l-ħadd għallu x'mistieta. Mario mhuwiex persuna ta' ħafna trombi, persuna ta' ftit kliem però ħafna fatti. Mario jaħdem ħafna. L-isptar tal-Ghana jismu Hope Exchange Medical Center. It-partit tat-tama ġifieri. Dan l-isptar huwa sptar speċjalizzat. Speċjalizzat fil-kura tal-għajnejn, tal-kanċer tas-sider, tal-malformazzjoni tal-wiċċ u tal-malarja fost oħrajn. Min ikollu bżonn il-kura speċjalizzata jispiċċa jew isifer
u ħafna drabi ma jsifirx għaliex m'għandhomx flus, allura jispiċċa xorta jmut bil-marda. Dan l-isptar qed iservi wkoll ta' università għal tobba u professuri mill-Ghana. Qed inġibu ħafna esperti minn barra f'dawn noqsma differenti fiex qed jispeċjalizza dan l-isptar. F'Ruma niltaqgħu ma' speċjalista tal-malformazzjoni tal-wiċċ li huwa wieħed minn dawk li qed jgħallem lit-tobba fil-Ghana. Jispjega l-professur, din il-malformazzjoni tal-wiċċ hija komuni ħafna fost it-tfal tal-Ghana. Minħabba din il-kundizzjoni, dawn it-tfal ma jkunux jistgħu jieklu sewwa u lanqas jitkellmu sewwa. Le malformazioni del volto colpiscono in media un bambino su 500 in un territorio come il Ghana e sono malformazioni che non mettono a repentaglio la vita ma mettono a repentaglio la dignità dell'uomo perché impediscono ai bambini di poter mangiare, di poter parlare, di potersi relazionare con gli altri in maniera normale. Dawn it-tfal ma jkunux operati fi ċkunitom, din il-malformazzjoni tibqa' fuqhom għal dejjem. F'Ruma nżuru wkoll l-Isptar Ġemel. Sptar fejn il-Papa Ġwan Pawlu II spiss ġie rikoverat. Dan l-isptar niltaqgħu mal-professur Masetti, id-direttur mediku tal-Isptar tal-Ghana. Dan il-professur Masetti waqt operazzjoni fuq kanċer tas-sidel. Il-professur Masetti jispjegalna li fil-Ghana in-nisa jdumu ħafna ma jindunaw meta jkollhom kanċer. U għalhekk ikun aktar diffiċli għat-tobba biex joperawhom u jsalvaw. In Ghana, it still is like it was here 30 years ago. People come in with very advanced cancer. It's hard to operate. It's hard to help them. And only a few percentage of these women are lucky enough to come in early. L-ewwel darba li l-professur Masetti iltaqa' ma' Mario kien meta eżamina lil martu Anna. Għax kellhom suspett li l-mara tiegħu Anna għandha kanċer. Iżda dwar dan nitkellmu dalwaqt. Dalwaqt nitkellmu wkoll dwar il-film Ġesu. Missier aħfrilhom. Ma jafux x'qegħdin jagħmlu. Film li Mario rnexxielu jdaħħal f'pajjiżi saħansitra mhux insara, bħaċ-Ċina. Dalwaqt inkomplu l-vjaġġ tagħna ġewwa Ruma. U niltaqgħu ma' konsulent tal-Vatikan u ma' kardinal li jaħdem qrib ħafna tal-Papa. Iżda qabel nifqu, insunu nafu b'xi perikli li għaddi minnhom Mario Cappello fil-missjoni tiegħu fil-Ghana. Kienu qegħdin til-kamra u sieħbu ried imur il-bathroom u libes il-papoċ u kien biexi fid-dlam. U fid-daqqa il-ħin jisma' xi ħaġa ċaqċaq taħt il-papoċ u kien fil-fatt skorpjune. U jinnibża mis-sirib daqsxejn. Allura niftakar fejn konna noqogħdu full-lejl qabel ma noqgħod infittex mhux biss taħt is-sodda imma nfittex ukoll fil-friex ngħid ħaġa serba. Il-biografija ta' Mario Cappello tkompli dalwaqt. Xi tħoss jekk ikollok bżonn il-kura u ma ssibix. Din hija l-esperjenza ta' ħafna nies fil-Ghana. Id-donazzjoni tiegħek tagħmel differenza. Fisem il-poplu tal-Ghana ngħidulek grazzi. The innovative Quarrel bathtubs and shower trays produced solely from Villeroy and Boch. Quarrel opens up new areas of potential, featuring shapes and designs that are very difficult to achieve with other material.
bathtubs and shower trays in Quarrel, exclusively at Bathroom Design, Nasha Road, Beckakara. Magic Malta 91.7. Xi tħoss jekk ikollok bżonn il-kura u ma ssibix. Din hija l-esperjenza ta' ħafna nies fil-Ghana. Id-donazzjoni tiegħek tagħmel differenza. Fisem il-poplu tal-Ghana ngħidulek grazzi. Mal-kas ta' Dreams nar il-ġimgħa 25 ta' Mejju fit-8 ta' flaxija fl-Awditorium ta' Santaga tar-Rabat u segwi l-aħħar żewġ episodji ta' Dreams għal dan l-istaġun qabel ma jintwerew fuq it-television. Biex tibbukkja, żur il-website www.oi.com.mt jew ċempel freephone 800 74 117. Narawkom! Xi tħoss jekk ikollok bżonn il-kura u ma ssibix. Din hija l-esperjenza ta' ħafna nies fil-Ghana. Id-donazzjoni tiegħek tagħmel differenza. Fisem il-poplu tal-Ghana ngħidulek grazzi. Val Vitkovic kien jismu dan ġuvni. U daħal. Daqqa waħda għal tfajla, waħda mill-kollegi tiegħi, u ra taħt id-desk. Metru l-bot minna sparana. ġora saqatna. U jien ħares. Issa mislili. Kelli ngħix. Iktar inħoss li qed nimbarazza lil partit milli ngħinu. Bħala bniedem pjuttost konservattiv inħoss li maċ għandi post fil-Partit Laburista. La jien progressiv biżżejjed u lanqas moderat biżżejjed. Ser inkun u diġà qiegħed ninata l-ġemb mill-partit. Ħadd ma jkellimni. Sempliċiment impoġġi hemm. Id-deputat Laburista Adrian Vassallo f'Bondi Plus. Għada fl-10 Esquart fuq TVM. Dan il-film huwa proġett ieħor ta' Mario Cappello. Film dwar il-ħajja ta' Ġesu. Film li ġie tradott f'14 lingwa, fosthom il-Malti. Dan il-film tqassam madwar id-dinja kollha, anke f'pajjiżi mhux insara bħal Indonezja, Taiwan, il-Libja u anke ċ-Ċina. Salva lejlek innifsek soltant għall-lut. Iċ-Ċina prattikament nistgħu ngħidu illi huwa post illi għadu taħt il-ħakma komunista. Da ċina rnexxielu bil-kuntatti li stabbilixxa ma' funzjonarji għolin fil-gvern komunista Ċiniż illi ħalluh qassam hemmhekk miljuni kbar ta' kopji ta' DVD bil-ħajja ta' Ġesu. Mhux qiegħed hawn, imma rxoxta. F'dakru x'kien qalilkom meta kien il-Galilea. Dik forma ta' evangelizzazzjoni li tkun qed tagħmilha fiċ-Ċina u bil-permess, jiġifieri dak naħseb wieħed mill-achievements il-kbar tiegħu. Il-producers ta' dal-film Ġesu kienu ilhom ħafna jippruvaw jidħlu ċ-Ċina imma qatt ma rnexxielhom. U Mario rnexxielu. Kien il-Papa Ġwan Pawlu II nnifsu li qal lil Mario biex jinkludi liċ-Ċina fil-proġett tiegħu. Kien qalilna niftakar dak iż-żmien, kien qalilna what about Russia? What about China? U Russja? U ċ-Ċina? Fil-Vatikan Mario jibni relazzjonijiet mill-qrib ma' persuni li jaħdmu fiċin tal-Papa. Nies importanti li apprezzaw ix-xogħol ta' Mario. Dan Salvatore Martinez, konsulent tal-Vatikan għal-familji u l-lajċi. Ma' Mario, Salvatore qasam ħafna mumenti ta' ferħu ta' niket.
Io ho visto tante volte Mario commuoversi, quando il cuore è buono, quando il cuore è tenero, ci si commuove dinanzi al bene, ci si commuove dinanzi al male. Din intervista mal-Kardinal Peter Turkson. Ixxandret fuq diversi stazzjonijiet madwar id-dinja. And the coordinator of Friends of Hope Exchange, Mario Capello. Wara ħider Mario Capello. Like breast cancer research. Il-Kardinal Turkson qed jitkellem dwar l-isptar li bena Mario fil-Ghana. Intqajna mal-Kardinal Turkson f'Ruma, wieħed mill-ħbieb kbar ta' Mario Capello. Jgħidilna li fit-tfulitu fil-Ghana ma kienx ħossu fqir. Minkejja li kien jgħixu jorqod mas-sitt ħutu u mal-ġenituri tiegħu fl-istess kamra. U minkejja li kienu jmorru l-iskola ħafin. I didn't feel that, having to share a room with, 6 other children, having to have a modest breakfast and whatever and go to school and come and not wear shoes to go to school, that for us was not a sign of poverty. Tmur il-Ghana, tmur ġewwa l-Afrika, fejn nies li m'għandhomx xi jieklu xi xorbu minħabba l-oppressjoni ta' ħaddieħor u dik id-tbissima, dik l-għena, dik il-ferħ li taralhom fuq wiċċhom tgħid dawn b'xiex qegħdin jifirħu. X'inhu r-raġuni tal-ferħ tagħhom? U tinduna li r-raġuni tal-ferħ tagħhom hija l-ħajja nnifisha. L-isptar li bena Mario ferraħ ħafna nies fil-Ghana. Irdu nippruvaw aħna waslu l-Evanġelu b'żewġ idejna. Bit waħda nagħtu il-kelma tal-Alla, il-vera titrasformak. Bit l-oħra nagħtu wkoll il-ħobża li trid titma' jinkella l-mediċina li tfejja. Hemmhekk dan l-isptar isejħulu The Maltese Hospital. Kull darba li jiltaqgħu ma' Malti jirreaġixxu hekk. Għalli minn fejn intatlu Malta? Oh, Malta, Malta. Semma l-Maltese Hospital, ġifieri Malta konnessa mal-Maltese Hospital. Neqpa skantata dejjem and I'm very proud to be Maltese. I'm in Malta, il-ġenerosità ta' Malta. Meta dħalt fil-ħodu mill-gejt u rajt il-bandiera Maltija tperper mal-bandiera tal-Ghana, ma stajtx inħossni iktar burija li jien Maltija. John Kufur, li kien il-President tal-Ghana dak iż-żmien li bena l-isptar, jirringrazzja lill-poplu Malti. I would like to thank each of the collaborative partners in this project, including the Catholic Archdiocese of Kumasi, which also donated the land, the Ghana Mission Foundation of Malta, which has been providing the funding for the construction of this facility. Anke l-professur Taljan Riccardo Masetti japprezza l-ġenerosità tal-Malti. Such a small island, but such a generous people. Il-professur Masetti intaqa' ma' Anna u Mario b'kombinazzjoni. Kan li suspett f'sidri li għandi kanser u kon għedin infittxu l-aħjar tobba possibli fl-Italja biex naraw kif se nkomplu. U iltqajna ma' dan il-professur li dak iż-żmien kienu qegħdin jgħidulna huwa l-istilla fejn għandu x'jaqsam il-kanċer tas-sider. Dan il-professur Riccardo Massetti kienet isaqsejna wkoll aħna x'namlu. U meta tkellimna fuq dan l-isptar li nixtiequ li nibnu fil-Ghana, għalinna qasammana li din kienet minn dejjem ħolma tiegħu wkoll. Illi dak illi l-esperjenza kollha, l-expertise kollha li għandu hu jaqsamhom ukoll b'mod volontarju f'pajjiżi oħra inqas żviluppati. Lil-Anna ma jsibulix kanċer. Imma Masetti jispiċċa direttur mediku tal-isptar fil-Ghana. Din hija l-Università ta' Yale, waħda mill-akbar universitajiet fl-Amerika. Din l-Università wkoll qiegħda tgħin lill-isptar tal-Ghana. Darba waqt konferenza, Mario intaqa' ma' mara. Għaltlu naf persuna oħra jiena kuljum ma' Cappello, għaltlu ir-raġel tiegħi. U din mara għaltlu r-raġel tiegħi jaħdem ġo Yale University huwa tabib fuq mart infettiv. U Mario għalla aħna wkoll qed nagħmlu xi ħaġa fuq mart infettiv għalla fil-Ghana. Għaltlu proset, għaltlu l-assistent tiegħu kombinazzjoni mill-Ghana. L-Università ta' Yale tispiċċa tidħol sħab mal-isptar ta' Mario fil-Ghana.
L-istess bħal mamlet il-kumpanija kbira taż-żejt ExxonMobil. Bil-fama li kiseb madwar id-dinja kollha, Mario Cappello spiss ikun mitlub jidħol f'negozjati ta' paċi bejn pajjiżi u reliġjonijiet differenti. Darba rnexxielu jsalva tfajla Iranjana minn mewta ċerta. Kienet barra mill-pajjiż tagħha u peress li din kienet tfajla sabiħa. Malajr offrewla li tuħu sem sfilata tal-moda. Darba minnhom iċċampilla omma, għaltila tiġi xlew, għaltila xek tiġi ħajarrestawk, għaltila jekk tiġik tajba, taqla swat u ħabs, u jekk tiġik ħażina, il-bambin jaf se jiġru minnek. Mario hawnhekk ġie mitlub biex il-laqqa gvernijiet u organizzazzjonijiet li kienu involuti f'dil ħaġa biex illum di tfajla għandha identità mibdula u qed tgħix libera f'pajjiż ieħor. Minn ġewwa ħabs ta' Medellin, fil-Kolumbja, Mario jirnexxielu jrawhem ħbiberija bejn terrorist u l-akbar għadu tiegħu. Kien iltaqa' ma' xi ħadd mit-terroristi kbar li kien hemm li anke imbagħad kien ħadem u kien irnexxielu ilaqqaw mal-akbar għadu tiegħu u kien hemm xi forma ta' rikonċiljazzjoni bejniethom. Fl-istess ħin tal-attakk terroristiku fuq it-Twin Towers, Mario Cappello kien qiegħed fuq ajruplan fit-triqtu lejn l-Amerika. Minnhom il-kaptan għadilna li ħajerġa' jduru, jiena l-ewwel ħsib li ġieni kien li kien hemm xi engine trouble għaliex hemm nibda raġuni li tkun f'nofs l-Atlantiku u l-kaptan jerġa' jmur lura. Sirna nafu li kien dak id-diżastru enormi, meta kienu mietu kważi 3000 ruħ innoċenti fl-Amerika. L-istess numru jmutu kuljum bil-malarja. L-isfidi ta' Mario ma ġrawx biss barra minn Malta. Meta f'Żożitu kien direttur nazzjonali tat-tiġdid karizmatiku, f'Malta kien hawn ħafna ġried u nkwiet minħabba l-politika. Fis-75 l-80s aħna kellna ħafna taqlib soċjali, soċjopolitiku. U fl-opinjoni tiegħi it-tiġdid karizmatiku kien xi ħaġa li qaqqat nies mill-Great Divide tal-aħmar u blu li dak iż-żmien kienet femiġet qalila milli llum. Kien propju fil-grupp tal-karizmatiċi li Mario ltaqa' magħna. Għandna tagħtu hard time fil-bidu għax hu minn dejjem kif tefa' għajnejh fuq għandna mill-ewwel qal dina għad tkun Marti. Jingħatlu le, ma naħsibx, impossibbli, għax inti m'intix it-tip tiegħi. U Mario, ta' bniedem forsi determinat li hu. Ma ħarx le bħala risposta. Imma Mario wkoll f'din il-ħaġa qatt ma qata' qalbu, la daħħalha f'moħħu li dik il-persuna ħadd tkun martu kienet martu. Mario huwa l-ikbar teżor li għandi, huwa l-ikbar ħabib li għandi. Mario Cappello, il-ħabib tal-Papa Giovanni Paolo II. Il-Malti li minflok sar tabib bena sptar. Il-missier ta' żewġ tanġli li taħajtu għal eluf ta' tfal. Il-missjonarju bil-ġlekk u bl-ingravata li xandar il-kelma ta' Kristu mad-dinja kollha. Bniedem viżjonarju, bniedem li joħlom imma li l-ħolm tiegħu iġibu realtà. Jiena kuntent ħafna dan ix-xogħol. Li kieku kelli nerġa' nitwieled mill-ġdid, nażel l-istess missjoni. Kieku nista' inbiddel ħaġa waħda. Illi ngħaddi iktar ħin mal-mara tiegħi.